Illum huwa jum il-missier, ġurnata speċjali fejn ħafna missirijiet jaslu li qattaw ħafna mill-ħin id-dar fl-għożda tal-familja tagħhom. Oħrajn jażlu li bħallum joħorġu jieklu fl-imkien bħala turija ta' apprezzament tal-ħidma li kull missier jagħmel għall-familja tiegħu. Dan imma mhux dejjem jista' jiġri għal fatt li bħallum issib missirijiet li xorta waħda imorru jaqilgħu il-ħobżna ta' kuljum minħabba li jkunu xogħol. Fost oħrajn, dawk il-missirijiet li jaħdmu fl-armata, fil-korp tal-pulizija u fid-dipartiment tal-protezzjoni ċivili. Missirijiet ukoll li bħallum iservu lil familji li għall-okkażjoni ta' jum il-missier joħorġu jieklu fil-lukandi u r-ristoranti. Missirijiet li jaħdmu fl-isptarijiet li għal-kemm għal-jom hija wkoll ġurnata speċjali b'dedikazzjoni kellhom jidħlu xogħol biex jikkuraw lill-pazjenti tagħhom. Il-fatt li ġejna hawnhekk qed ħalli l-familja. Tħalli kulħadd reqed id-dar u it-tfal tarhom reqdin aħna nibdew kmieni ħafna, nibdew fis-6:30 filgħodu. U mbagħad nerġa' narhom il-lejla timmissja l-familja aktar minn ġranet partikolari, speċjalment meta wieħed mix-xogħlijiet tagħna hawnhekk huwa li ngħinu l daw l-ġiel kollha li sa ċertu punt jiċċelebraw jum il-missier huma wkoll. Missieriet oħra jkunu off u fl-istess missieriet ikunu xogħol. Fl-istess jistennew u liedek biex inti tmur wara tispiċċa mix-xogħol jilqgħu kaffentejtu b'xi ħaġa u hekk u napprezza l-rigali tagħhom. Missier isbaħ sabiħ li jaħdem għad-don ta' familja. Missier huwa ngħid ukoll li jirrispetta l-uliedu u l-martu. U missier ukoll meta jkun miġburin mal-familja ma' qudiem biex jiklu mal-mejda flimkien. Lissa ngħidlek. Aħna ġejna naqdu s-servizzi tagħna u nagħmlu mill-aħjar u nawgura lill-morda kollha happy birthday u kulħadd. L-uliet li tilfu l-missierhom bħallum imorru iċ-ċimiterju biex xorta waħda jagħtuh it-tislima u r-rispett xieraq. Tkellimna ma' qraba li dalgħodu żaru ċ-ċimiterju ta' l-Addolorata. Dadi mitlu fuqha tliftu kont żgħir u issa tirrabbi żewġ ġuvnotti. Il-missier tliftu żgħir jien u issa nipprova ngħaddi li ma ħaddilix il-missier nipprova ngħaddihom lill-lodiedi. Nkunu niklu flimkien u s-soltu, salum jew noħorġu barra niklu barra. Illum nqogħdu d-dar waħedna u naqgħod tfal għalija. Missieri kien inġinier, għallimna s-sena u dejjem tagħna disċiplina tajba. Jalla aħna nimxu fuq l-istess passi tiegħu. Kull sena ssib iċ-ċans li tiġi hawnhekk. Anke hekk nagħmel mezz nsibu ċans għax missirietna rabbewna, tawna l-edukazzjoni li tallimna, ħadmu għalina, stinkaw għalina u taw ħajjithom għalina. Allura huwa oġġett sabiħ li ma tinsihom dmir, li ma tinsihom qatt. Jiena missier u lidi għażiż għalija u maġna jien kemm għażiż missieri għalija. U inti ġejt hawnhekk sellimlu wkoll. Dimir tiegħi li nagħti rispett il-missieri. Jiena jfisser għalija ħafna ħafna ħafna. L-ewwel tal-missieri li ilu mejjed issa mhux ħażin. U tiniet anki għal-raġel tiegħi bħala missier. Il-missier ta' ibni. Fimni, ġurnata għalkemm niċċelebra mat-tifel u mal-familja, fl-istessin ikolli d-diqa tar-raġel li tlift, li kont nos u kien jożni daqshekk. Issa ilu mejjed 15-il sena, kien jirrispettana u jirrispett għandu jkun mhux fihom il-missier biss, li dejjem tiftakar bih is-sena kollha hu. Ir-rispettu l-imħabba huma il-qofol ta' din il-ġurnata. Minħata One News nawguraw lil missiriet kollha il-bqija tal-jum it-tajjeb minn rispett u fuq kollox imħabba dejjem.